Oh, inti hekk taqbad titriq u tħalli t-tifel fil-kamra tiegħu qed jilgħab. Għalax qed jistudja wkoll. Ajma, darba ta' sena għandu jaf x'inhu jagħmel ta'. Mhux jilgħab bil-konsol ikun. Laqwa ħallik bi kwietek lilek hu. Imma żomm, il-lob li lab ma fih xejn ħażin ta'. Ekku. Mhux hekk ma fih xejn ħażin. U fix xi jidħol jorqod Xi l-10. Fem, jien fl-10 nidħol kuljum. U? Imnajdlek jagħmilhom sassijata fil-ħodu mbagħad l-iskola jqum imċempel. Marti qed pinġi stampa vera kera ta' dat-tifel ħasra ta'. Ma nafx ma noqgħodx niċċekkja, ma nkunx miegħu. Avolja darba milili ta' għax għali tajx kemm nefaq li flus fuq il-viża ġini kontun. U fuq irreġistrat il-lob għax huwa żgħir. Imma miskin, dak għax m'għandunax ta'. Meta jkun qed jilgħab u jaqbad u jixtri l-affarijiet online, hemmhekk qisu ma jkunx qed jirbaħ bil-kapaċitajiet tiegħu, imma jkun kif taqbad tgħid qed iqabbes il-livelli, qed javvanza billi jixtri l-affarijiet. U dak rridu noqogħdu ftit attenti għax bil-mod il-mod jista' jwassal għal logħob ieħor, Għalina kemm inti traġiku jaqasra, imma kollox bi kbir qed iġġib ta'. Jien iktar qisu għax dejjem fil-kamra hemm qatt ma narah. Ejja, stemped Sleeping Beauty. Imma tfal tal-lum mhux jekk jħobbu ħin. Ma ħażin, għax hekk qegħdin jitilgħu mingħajr it-tagħlim bażiku qas jafu jikkomunikaw bejniethom, l-uniċi hobbies li għandhom huma kollha fuq l-apparat elettroniku tagħhom. Sorry, imma naħseb qed tiżeġera ta'. Jien naħseb li vera qed tesaġera. U int hekk taħseb ukoll li jien qed neżaġera?